L-investiment tal-Gvern fil-pensjonijiet u l-benefiċċji soċjali bejn Jannar u Marzu li għaddew laħaq livell rekord ta' 491 miljun euro b'kollox, wara żieda ta' aktar minn 49 miljun euro oħra fuq l-istess perjodu tal-2025. ċifri ppubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO juru li dan kien l-ogħla investiment soċjali li qatt ġie rreġistrat għal dan il-perjodu tas-sena, biżjed flus fil-bwiet tal-pensjonanti u l-familji. L-akbar benefiċjarji kienu l-pensjonanti tal-irtirar u r-Romol fejn kien hemm żieda ta' 31 miljun euro meta mqabbel mal-istess kwart tas-sena li għaddiet. Dan hekk kif daħlu fis-seħħ iż-żieda ta' 10 euro fil-ġimgħa fil-pensjonijiet u diversi miżuri oħrajn tal-budget. Min Jannar komplet ukoll ir-reviżjoni tal-pensjonijiet tal-persuni mwielda qabel l-1962 li kienu ġew diskriminati minn Gvern Nazzjonalista filwaqt li tħaffef il-proċess biex ir-Romol mis-sena d-dieħla jibdew jirċievu l-istess pensjoni li kienu intitolati għaliha l-konjugi tagħhom. Sar ukoll titjib fil-pensjonijiet ta' koppji miż-żewġin waqt li l-ammont tal-pensjoni tas-servizz li ma jitqies għal finijiet tas-sigurtà soċjali tela għal 3,866 euro. Persuni l fuq minn 72 sena l-ammont kollu qed jiġi esklus mill-kalkolu. L-investiment fil-benefiċċji mhux kontributorji żdied b'14.3 miljun euro għal kważi 101 miljun euro. B'titjib fiċ-Children's Allowance, loti għall-anzjani, l-allowance supplementari u l-kol addizzjonali. Ġiet introdotta wkoll lotja speċjali ta' 500 euro għal familji bit-tfal fl-10 u l-11 sena skolastika. F'reazzjoni għal dan, il-Ministru responsabbli Michael Falzon qal li dawn iċ-ċifri jirriflettu impens soċjali bla preċedent mill-Gvern Laburista u jikkonfermaw il-ħidma kkoordinata li waslet biex il-maġġoranza tal-miżuri soċjali tal-Budget 2026 jidħlu fis-seħħ minnu fih fl-ewwel xhur tas-sena.